Il-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla jinsisti li l-programm elettorali li preżenta is-sena l-oħra qabel l-elezzjoni ġenerali huwa l-pjan li għandu jimxi bih il-pajjiż. Fi kliemu waqt intervista fuq l-istazzjon tiegħu flok l-attività politika li kellu jagħmel huwa qal li ħareġ bil-pjan wara riċerka kbira. Aħna l-viżjoni tagħna tagħmel sens hija riċerkata. Huwa għalhekk minkejja li anka il-medja għal bosta drabi kienet irrimarkat li l-programm ta' Bernard Grech huwa xejn barra irriċerkat. Dan hekk kif għal bosta drabi il-medja kienet innutat żbalji ta' wedit ripetuti fil-programm elettorali li lanqas kosting ma kellu meta marru jivvutaw in-nies biex jeleġġu gvern. Imbagħad Grech kompla jkun ankrat fil-passat u jgħid li tiegħu kollu tajjeb u ta' ħadd ieħor ħażin. Fil-fatt qal li l-qagħda fiskali b'saħħitha li ġab gvern laburista u bis-saħħa tal-gvern ta' Gonzi PN. Tiftakru kemm kienu qegħdin jiftaħru li ġabu surplus għal sena sentej, ovvjament wara l-għaqal illi kien hemm taħt gvern nazzjonalista. Dan qalu fi sfond li Malta taħt il-gvern immexxi mill Lorenz Gonzi kien iddaħħal fi proċedura ta' deficit eċċessiv u d-dejn nazzjonali imqabbel mal-ekonomija kien jisboq is-70% fi kriżi ferm iżgħar minn dik li affaċċja pajjiżna u d-dinja riċentament pandemija u issa gwerra fl-Ukrajna. Fil-fatt, fl-aħħar rapport tal-Kummissjoni Ewropea li ġie mbassar li Malta se jkollha l-inqas rata ta' qatt fl-Ewropa ingħatt ukoll li minkejja l-għajnuna qawwija li qed jagħti l-gvern preżenti favur prezzijiet stabbli tal-enerġija, id-dejn se jibqa' ferm taħt is-60% imqabbel mal-prodott domestiku gross. Iżda f'intervista ta' nofsija, Bernard Grech kompla jgiddeb saħansitra wkoll l-aħħar rapport tal-Awditur Ġenerali li wera biċ-ċar kif kważi nofs il-flus li marru għand il-konċessjonarju tal-isptarijiet, jiġifieri aktar minn 188 miljun euro, marru għas-salarji tal-ħaddiema li taw is-servizz tas-saħħa. Bernard Grech mhux biss qawweġ il-fatti, iżda infexx jattakka lill-Prim Ministru Roberta Bela u lil Malta billi kompla jgħidilha li ilar. L-ar fl-Ewropa. Dan qalu fl-istess ġimgħa meta tbassir ekonomiku qar-rebbija tal-Kummissjoni Ewropea sostna li pajjiżna se jkollu t-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku din is-sena u s-sena d-dieħla.